L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Sila, it-tifla Palestinjana minn Gaza li bħalissa qiegħda f'Malta għall-kura, żaret l-Iskola Primarja tar-Rabat magħrufa bħala il-Happy School. Iż-żjara tat-tifla li għaddiet minn trauma kbira hekk kif omma u ħuan qatlu f'attakk mill-militar Iżraeljan f'Gaza waqt li hija darbet serjament kienet possibbli grazzi għall-Ambaxxatur Palestinjan Fadi Hanina u l-kollaboraturi tiegħu. L-iskop wara din iż-żjara fl-iskola Awċija kien li t-tfal tal-iskola Awċija jifhmu aktar l-importanza tal-paċi u l-ftehim u kif il-gwerra ġib biss inkwiet u aktar vjolenza. Sila kienet milquha mit-tmexxija tal-iskola u niżdet fil-bitħa tal-iskola fejn kienu qed jistemnew għall-edukaturi u l-għalliema kollha għal din l-okkażjoni. Kienu kollha libsin l-abjad f'simbolu ta' paċi. L-okkażjoni kienet animata minn kant mit-tfal tal-Kinder u tal-Ħames sena bil-kanzunetta Peace u żifna minn studenta mir-raba' sena. Wara 3 tfal mill-ewwel sena ppreżentaw qotja ta' flus u kartolina mdaqsa u sabiħa lit-tifla Palestinjana magħmula minn edukatriċi tal-iskola stess. Studenti tal-Ħames sena wkoll qasmu bookmarks magħmulin apposta għall-okkażjoni b'messaġġ ta' paċi fuqhom. It-tfal kollha mbagħad irregalaw lil Sila ħafna rigali minn kodba sa ġugarelli waqt li ndaqet il-kanzunetta We Are the World. Fit-tmiem l-Assembleja l-Ambaxxatur Fadi Hanina irringrazzja lill-komunità tal-iskola tal-istedina u tal-merħba sabiħa li jingħataw. Santi cosa?